għandha tkun priorità fl-interess pubbliku li mhux biss jittieħdu deċiżjonijiet favur l-ambjent, iżda wieħed għandu jassigura li l-proċess tal-għoti tas-sejħiet pubbliċi jsiru fuq bażi ta' governanza tajba sabiex ikun żgurat li l-fondi pubbliċi jintnefqu fl-interess nazzjonali. Dan intqal fitra li d-deputati tal-Partit Nazzjonalista Darren Karabot, Claudette Buttigieg u Graham Pengini bħala membri tal-Kumitat Permanenti dwar il-Kontijiet Pubbliċi ippreżentaw lill-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali tlieta filgħodu dan brabta mad-deċiżjoni dwar il-proġett tal-inċineratur fil-Maltab, proġett li huwa suġġett ta' ħafna kontroversi u li hu ta' teddida l-ambjent ta' pajjiżna. F'Ġunju li għadda tender kien ġie annullat mill-qorti, tender li kien jiswa ma' 600 miljun euro u li kien inħareġ mill-Ministeru tal-Ambjent immexxi minn Miriam Dalli. Il-qorti ddikjarat li meta ngħata tender, żewġ membri fil-bord tal-kuntratti kellhom konflitt ta' interess. Issa l-PN ħass il-bżonn li l-NAO jinvestiga dan il-proċess kollu. Manet News id-deputat Darren Karabot spjega kif bħala grupp parlamentari nazzjonalista preżentaw talba lill-Awditur Ġenerali sabiex jinvestiga l-kuntratt marbut mal-inċineratur fil-Maltab. Flimkien ma' sħabi u bħala grupp parlamentari nazzjonalista għadna kif preżentajna it-talba lill-Awditur Ġenerali sabiex jinvestiga kuntratt illi sar fir-rigward tal-inċineratur fil-Maltab, kuntratt ta' 20 sena għal valur ta' 600 miljun illi l-qrati diġà ikkundannaw il-proċess tiegħu. Allura bħala grupp parlamentari ddeċidejna li l-pass li jmissqu li l-Awditur Ġenerali jinvestiga din l-għotja tal-kuntratti t-tender tiegħu anke fir-rigward ta' l-aspett ambjentali u mhux biss dak finanzjarju illi aħna bħala n-nies illi naħdmu l-poplu Malti li jaħdem u jħallas it-taxxi nippretendu illi l-flus il-poplu jintefqu kif suppost fi proċess trasparenti u jkun hemm kontabilta sħiħa. Minnaħa tagħha d-deputat tal-Partit Nazzjonalista Claudette Buttigieg sostniet li din l-ittra tirrifletti dak li huma jisimgħu mingħand in-nies li jgħixu fiż-żona tal-Maltab u li ilhom ħafna nkwetati dwar dan il-proġett. Illum dak li preżentajna jagħmel ġieħ lilna bħala grupp parlamentari, naħseb li qed juri għal darb'oħra kemm hemm għaqda bejnietna u kemm qed naħdmu tajjeb flimkien u jirrifletti wkoll dak li aħna qegħdin nisimgħu mingħand in-nies. In-nies illi jolqtu maż-żona tal-Maltab ilhom inkwetati fuq dak li huwa għaddej ġol Maltab. U allura aħna llum dak li preżentajna qegħdin nitolbu istituzzjoni li għandna fiduċja kbira fiha, il-poplu Malti għawċi kollu għandu fiduċja f'din l-istituzzjoni u dak li qed nippreżentaw jirrifletti verament dak li qed jinkwetaw fuq in-nies. Għaliex inti meta jkollok deċiżjoni tal-qorti li tpoġġi dubju fuq xi ħaġa, inti allura tibda tiddubita mill-proċess kollu kemmu ta' dak li qed jiġri ġewwa il-Maltab. Id-Deputat Nazzjonalista Graham Pengini insista li huma jridu li l-Awditur Ġenerali jinvestiga l-proċess tal-annullament tal-qrati. Illum ġejna flimkien mal-kollegi tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi fisem il-Grupp Parlamentari tal-Partit Nazzjonalista biex nagħmlu t-talba tagħna biex l-Awditur jinvestiga il-proċess li ġiet annullata mill-qrati. Qegħdin nitkellmu fuq inċeneratur il-Maltab ta' valur ta' 600 miljun euro. Aħna bħala obbligu tagħna, id-dover tagħna huwa li naraw li l-fondi pubbliċi jintużaw b'mod responsabbli. Din li traġġiet iffirmata wkoll mid-deputati tal-Partit Nazzjonalista Yves Borg Bonello u Rebecca Borg.